Fl-laqgħa tal-Kumitat, il-Gvern flimkien mal-Oppożizzjoni qablu sabiex fl-abbozz ta' liġi kontra l-korruzzjoni fl-isport jiġi inkluż il-korp għall-integrità tal-isport. F'kumment ma' One News is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima spjega kif permezz ta' diversi funzjonijiet din il-pjattaforma ser tkun qed tgħin fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni f'kull sport f'Malta. Pjattaforma illi x-xogħol tagħha jkun illi tiġbor u tanalizza informazzjoni u intelligenza marbuta propju ma' min jipprova jimmanipula ir-riżultati tal-isports ġew pajjiżna. Il-korp ser ikun qed jaħdem id fit ma' ħafna entitajiet u organizzazzjonijiet sportivi kemm Maltin u barranin flimkien mal-awtoritajiet sabiex jipprovdu assistenza lil xulxin partikolarment f'każijiet kriminali. Meta jkun hemm pattern illi jkun irregolari jew pattern illi jkun sospettuż, dil-pjattaforma, dil-unit il-ġdida tkun tista' tiġbor l-informazzjoni neċessarja u meta tara illi għandek każ ta' potenzjal ksur tal-liġi tgħaddi l-informazzjoni lill-Kummissarju tal-Pulizija. Intant din il-liġi wkoll ser tħareġ il-pieni għal min jinqabad f'każijiet ta' korruzzjoni u saħansitra jinkludi sentenzi ta' ħabs bejn 3 u 5 snin. Illum il-ġurnata għandek sitwazzjoni fejn min jinstab ħati mhux bil-fors jeħel pina ta' priġunerija effettiva. Bil-liġi l-ġdida li issa waslet propju fl-aħħar stadju tagħha ġewwa l-Parlament, illum il-ġurnata min jinstab ħati ta' ksur ta' din il-liġi allura jkollu jkun involut f'korruzzjoni fl-isport, allura hemmhekk ħajkollok pina ta' ħabs effettiv. Din il-liġi wkoll ser tkun qed tħalli lill-awtoritajiet Maltin jikkonfiskaw kull qlieħ illeċitu li jsir minn fuq każijiet ta' din ix-xorta.